Insellmilkom, illum it-3-28 ta' April nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u t-talba tar-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bil-għaġġ. Illum fidi qawwija fil-kliem ta' Ġesu niltolbu għal dawk li huma neqsin minn neċessitajiet bażiċi tal-ħajja, b'mod speċjali dawk li huma waħedhom u dawk l-ommijiet jew il-missirijiet li qed irabbu lil uliedhom waħedhom b'tant sagrifiċċji. Tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħnina. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Int għena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti tiftaħ il-bibien tas-saltna tas-sema lil dawk li jitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu. Kattar fil-qaddija tiegħek il-grazzja li tajthom biex kull min tnaddaf minn dnubietu kollha ma jiċċaħadlu xejn mill-wegħdiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stifnu qal lill-poplu, lix-xjūħ u lill-kittieba: Jien nista' rasib sa' intom għalaqtu qalbkom u saddejtu widnejkom u dejjem waqaftulu lill-Ispirtu Santu. Kif għamlu missirijietkom qegħdin tagħmlu intom ukoll. Lil min mill-profeti ma ppersegwitawx missirijietkom. Huma qatlu lil dawk li ħabbru minn qabel il-miġja ta' dak il-ġust li issa intom stess ittratejtuh u qtiltuh. Intom li rċivejtu l-liġi minn idejn l-anġli u ma ħaristuhiex. Meta semgħu dan, ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jagħżu snienhom kontra Stifnu. Imma hu, mimli bl-Ispirtu Santu u bajnejh fis-sema, ra l-glorja t'Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u qal: Ara qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla. U huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuqu l-kol f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stifnu qabdu jħaġġruh u għaw jitlob u jgħid: Mulej Ġesu, ilqa' r-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel għall-kubtejh u għajjad bleħen għoli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub. U kif qal hekk, miet. Sawl kien fehma waħda magħhom fil-mewt li tawh. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Kun blata tal-kenna għalija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni. Int il-blata u l-fortizza tiegħi, fġieħ ismek mexxini u wassalni. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Fidejk jien nerħi ruħi, int taħlisni mulej Alla tas-sewwa, imma jien fil-mulej nittama, nifraħ u nitenna tieba tiegħek. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Uri d-dawl ta' wiċċek lil qaddej tiegħek, fit-tieba tiegħek eħlisni, bil-ħarsien tiegħek tkenninhom kontra t-nassis tal-bnedmin. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Il-ħobs tal-ħajja jgħid il-mulej min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien in-nies staqsew lil Ġesu: "Sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemmnuk? X'sejjer tagħmel? Missirijietna kielu l-manna fid-deżert bħalma hemm miktub, tom jieklu ħobs mis-sema." Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom, mhux Mosè tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs tassew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Qalulu huma: "Sinjura, tina dejjem minn dan il-ħobs." Weġibhom Ġesu: "Jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ." Il-kelma tal-mulej. Tal-Evanġelju li naqtfu minnu bidna. Naqsam magħkom żewġ ħsibijiet ispirati minn din is-silta mill-kapitlu 6 ta' San Ġwan li qegħdin naqraw biċċa biċċa f'dawn il-jiem. Ġesu jintroduċi lilu nnifsu bħala il-ħobs li jinżel mis-sema u jagħti il-ħajja lid-dinja. U jgħid ukoll li dan il-ħobs u n-nifsu huwa mibgħut mill-missier. Jien u l-ħobs tal-ħajja. Il-qudiem narfu kif Ġesu jieħu din it-tema tal-ħobs u biha jallimna nafdaw fih, infittxuh biex ikonna ħajja tajba f'din l-art u anke fl-eternità, u il-kapitlu 6 jikkonkludi billi Ġesu jarraf lilu nnifsu bħala l-Ewkaristija, l-ħobs li aħna nitrejqu bih. L-ewwel ħsieb li nixtieq naqsam magħkom illum hija propju din it-tentazzjoni li l-poplu jipprova ipoġġi f'riġlejn Ġesu. X'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemmnuk? Donnu it-tentazzjoni li tingħata l-Ġesu hija li ikollu tweġiba spettakolari li tikkonvinċi lil kulħadd bil-qawwa tiegħu u li hu liben ta' Alla. U Ġesu jirrifjuta din it-tentazzjoni. Ta' min neżaminaw lil nfusna meta fil-fidi tagħna aħna nippretendu li naraw deriet jew niġru wara l-Madonni jidhru l-ewwel hemm. Donnu l-fidi tagħna hija bbażata fuq il-messaġġi li jagħtu dawn id-deriet iżjed mit-tagħlim tal-Evanġelju. Il-Knisja tgħallem li kif ġie konkluż l-istaġun li permezz tiegħu Alla ta' it-tarif tiegħu lill-Knisja bl-aħħar skrittura li nkitbet u approvata mill-Knisja, il-mulej mhu se jżid xejn ma' dak li jixtieq jarrafna, id-deriet ma jżidu xejn ma' dak li għandna bżonn narfu. Mela meta jiġi xi ħadd u jgħidilkom biex issegwu xi ħaġa x'il-Madonna qalet hekk u San Ġusepp qal hekk u San Mikil Arkanġlu qal hekk, ieqfu. L-ewwel kriterju huwa it-tagħlim tal-Evanġelju. L-affarijiet l-oħrajn li huma dejjem privati jistgħu jgħinuna, imma jgħinuna daqskemm jgħinuna insegwu l-Vanġelu. It-tieni ħsieb tiegħi huwa li aħna ninaqdu mat-talba ta' dan il-poplu li forsi ma femx
x'kienet joffri Ġesu, imma t-talba tiegħu kienet apprezzata mill-mulej. Sinjur, għatina dejjem minn dan il-ħobż. Anke għaliex Ġesu stess fit-talba li għallimna nitolbu għatina ta' kuljum il-ħobżna ta' kuljum. U għalhekk il-ħobż li aħna qed nitolbu mhux biss il-ħobż materjali li għandna bżonnu, imma wkoll il-ħobż spiritwali huwa Ġesu. Kemm tkun ħaġa sabiħa li m'għandumux ma nerġgħu niltaqgħu fil-knejjes tagħna naqsmu flimkien il-ħobża tal-Ewkaristija. Ejjew nitolbu biex dan il-mument ma jdumx ma jasal. Ejjew inresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u b'mod speċjali llum nixtieqkom li nitolbu għal dawk kollha li qegħdin fl-isptarijiet tagħna b'mod speċjali għandi quddiemi persuni li qegħdin fl-ITU, inkluż persuni żgħażagħ nixtieq li nitolbu ħafna lihom. U dawk kollha li qegħdin fis-sodda tal-mart fl-isptarijiet, fir-residenzi tal-anzjani tagħna, u daw kollha li jieħdu ħsiebhom il-familjari tagħhom qalbhom it-tertaq jew maqsuma, ejjew nitolbu għal dawn ħutna, nitolbu. Nitolbu biex ma jdumx ma jasal il-jum meta aħna niltaqgħu fil-knejjes tagħna biex naqsmu il-ħobż tal-kelma ta' Alla u tal-Ewkaristija u nikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna il-ħobż li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobż tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-monbiti ta' seħ fin-natura divina ta' Kristu. Kif hu jisseħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna umli u nidma quddiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej meżunieti u d-dnub tiegħi. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha.
Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismu tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, ratti l-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokoltana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li jistqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalna l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif trid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja.
Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtiti kollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidili l-mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun jiffejja. Ngħidu flimkien it-talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-ħiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem. Għatih ukoll li jasal fil-qawmin mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nadurawko Ġesu nberkuk għax salibjek u l-mewtijek inti fdejtna.
fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flaġellaw. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għaffrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġwib issa ħlisna mid-dinja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla,
tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrinna b'nibietna bħalma naħfru minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, nitlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, nitlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Eħmela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Quddiesa Umm Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristus. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrinna b'nibietna bħalma naħfru minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem id-dju. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu isma. Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qatta. Missier etern Alla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Quddies Alla, Ħenna lina. Trinità Quddies Alla wieħed, Ħenna lina.
imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mnista minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li ben tiegħek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, itlob għalina. San Pawl missierna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, itlob għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk. Li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek il-kluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-ħin ta' talb li għal dawk li ma setawx jinaqdu magħna filgħodu jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Biex iżommu ruħkom aġġornati dwar ix-xandiriet mill-Arċidjoċeżi ta' Malta, nistedinkom titlu fuq youtube.com, tfittxu Archdiocese of Malta u tafsu subscribe. Hemmhekk tistgħu taraw ukoll il-vlog l-aktar riċenti ta' Monsignor Arċisqof bit-titlu Kuraġġ u Ġenerożità. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.